Is-sens ta' familja huwa fattur kruċjali ħafna fil-formazzjoni bikrija ta' kull tifel u tifla. Għalhekk ma tistax ma tkunx aħbar tajba dik illi minn mindu daħlet il-liġi tal-protezzjoni ta' tfal sentejn ilu twettqu bidliet legali li fost l-oħrajn waslu biex kwart ta' tfal kollha li qegħdin f'kura alternattiva bħalli fosterjar nataw sens ta' permanenza f'ħajjithom. F'dan il-qasam tiswa mitqla deb il-ħidma tal-professjonisti sabiex jiggarantixxu l-aqwa trobbija u riżorsi lil kull tifel u tifla. Id-Direttorat tal-Kura Alternattiva fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsin Soċjali l-FSWS flimkien mal-Kummissarju tat-Tfal jaħdmu kontinwament f'sinerġija sabiex jgħinu tfal bħal dawn jikbru fl-aqwa għoża possibbli. Ħafna drabi tfal ikunu għaddew minn trauma meta jkollhom jinqalgħu mid-dar, speċjalment meta jkunu jafu li ma jkunx hemm il-possibilità li jingħaqdu lura mal-familji bioloġiċi tagħhom. Qabel il-bidliet fil-liġi kienet teżisti sitwazzjoni fejn kull 6 xhur it-tfal f'kura alternattiva ma kinux ikunu jafu xi jkun se jiġri minnhom. Illum iżda qed joħorġu degreti mill-qorti sabiex tingħata assigurazzjoni lil minorenni li sa 18-il sena jibqgħu jgħixu f'ambjent stabbli mal-foster carers jew inkella f'xi residenza ta' tfal. Id-Direttura għall Kura Alternattiva fl-FSWS Remenda Grek qalet li f'dawn l-ewwel sentejn diġà kien hemm 128 każ ta' tfal illi m'għandhomx il-possibilità li jingħaqdu mill-ġdid mal-familja bijoloġika tagħhom u li gawdew minn stabbiltà li qabel ma kinitx teżisti. Irreferit għal fatt li foster carers infushom qed jitkellmu dwar differenza kbira li dan it-tibdil fil-liġi għamel kemm għalihom kif ukoll għat-tfal li dawk it-tfal li sfortunatament ma jirnexxilniex illi jiġu lura reintegrati lura mal-familja minħabba li s-sitwazzjoni tal-familja sena wara l-oħra tibqa' diffiċli ħafna u ma jkunx hemm il-progress mixtieq, allura dawk it-tfal huma wkoll għandhom l-opportunità tal-istabbiltà u allura rajna li wkoll f'dawn l-ewwel sentejn ħriġna il fuq minn 120 digriet ta' permanenza illi allura daw ifisser li kwart tfal illi qegħdin f'kura alternattiva għandhom is-serħan tal-moħħ illi ħajibqgħu sa 18-il sena u iktar jirrisjedu fil-post fejn qegħdin joqogħdu bħalissa. Remenda Grek qalet li l-liġi li ddaħlet sentejn ilu waslet ukoll sabiex ikun hemm l-integrazzjoni mill-ġdid ta' tfal mal-familji bijoloġiċi tagħhom wara li l-professjonisti jkunu nnutaw fil-ġenituri bijoloġiċi progress li għamilha possibbli li l-familja kollha terġa' tgħix taħt l-istess saqaf. S'issa kien hemm 46 każ bħal dan. Għanna ħafna servizzi fil-komunitajiet illi qegħdin jaħdmu mal-familji qegħdin bil-fatti jippreparaw lil dawk il-familji biex jirranġaw fuq id-diffikultajiet illi kien hemm illi wassal biex jittieħdu it-tfal minn mal-familja u jkunu preparati biex jerġgħu jilqgħu lil dawk l-ulit lura mal-familja. U infatti fl-ewwel sentejn midħul ta' din il-liġi rajna li ftit inqas minn 50 tifel u tifla reġgħu ġew reintegrati lura mal-familja. Allura bil-fatti qegħdin inħarsu qegħdin nsaħħu l-familja u qegħdin nagħtu opportunità lil dawk it-tfal illi jerġgħu jingħaqdu jerġgħu jitrabbew mal-familja bijoloġika tagħhom. Din l-istabbiltà fit-tfal kemm f'dawk li jmorru lura mal-familja bijoloġika tagħhom kif ukoll dawk li jingħataw sens ta' permanenza f'kura alternattiva twassal għal imġieba aktar pożittiva fit-tfal. Dan jiġri għax it-tfal jirrispondu tajjeb u jistrieħu psikoloġikament wara li jkunu neħħew il-biża' u l-ansjetà li jkunu fiha.